Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech huwa kommess li jagħti l-aħjar sistema ta' tagħlim għal uliedna filwaqt li jkun hemm tisħiħ fl-iskejjel u l-edukazzjoni. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn ġiet varata t-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali bit-tema Miegħek għal Malta. Nagħmlu mill-edukazzjoni settur ekonomiku ġdid li ħaddam fih l-aspirazzjonijiet ta' pajjiżna bħala punt ta' riferiment regolari reġjonali tal-erf, l-innovazzjoni u t-tagħlim u t-taħriġ f'setturi moderni f'industriji ġodda. 70% taż-żgħażagħ qataw qalbhom minn dan il-pajjiż u jridu jemigraw. Imma għaliex intom Maltin u Għawċin u jiena nemmen fikom nixtieq nagħtikom flimkien magħkom l-opportunità illi mhux biss tikbru f'pajjiżna imma wkoll tirnexxu u magħkom jirnexxi wkoll pajjiżna. Bi gvern nazzjonalista taraw pajjiż li tridu terġgħu tirritornaw fih sabiex bil-ħiliet kollha tagħkom tkomplu tagħmluh aħjar. Tkomplu tkunu parti minn din il-ħolma sabiex naraw pajjiż li jxirqilna, pajjiż li noħolmu, pajjiż illi il-kol irridu. Gvern ġdid nazzjonalista se jagħmel bidla radikali fil-finanzjament tal-edukazzjoni fl-allokazzjoni għall-ispisa f'din il-qasam se tibqa' tiżdied sena wara l-oħra u se jitjiebu b'mod sostanzjali l-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-pagi tal-edukaturi. Gvern ġdid nazzjonalista se jżid l-Students Maintenance Grant b'25% u żieda ta' 25% addizzjonali fl-istipendju tal-istudenti li jwettqu volontarjat ma' xi organizzazzjoni volontarja. Se jiddaħħal ukoll dritt ta' study leave għal żmien l-eżamijiet għal dawk il-persuni li jkunu jaħdmu full-time. Apparti dan kollu gvern ġdid nazzjonalista se jagħti voucher ta' €500 liż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena għal ivvjaġġar sportiv jew kulturali. Bernard Grech saħaq li gvern ġdid nazzjonalista se jwessa' tqassim tal-ikel frisk u bnin fl-iskejjel, se jiftaħ skola sekondarja speċjalizzata ġdida kull sena u se jitfassal programm ta' eċċellenza fl-apprentistat. Il-ġenituri wkoll iridu jkunu strumentali fl-edukazzjoni ta' wliedhom u għalhekk gvern ġdid nazzjonalista se jagħtihom l-appoġġ kollu meħtieġ fil-formazzjoni ta' tfal fejn jiddaħħlu skemi biex il-ġenituri jkunu jistgħu inaqsu mid-dħul tax-xabbli għal kull miżata tal-edukazzjoni. Dan flimkien ma' ħlasijiet għall attivitajiet ekstrakurrikulari kif ukoll dak marbuta mal-isport. Bernard Grech huwa kommess li jerġa' jpoġġi lis-settur edukattiv fejn verament jixraqlu għax uliedna jixirqilhom l-aħjar edukazzjoni għall-futur tagħhom. U għalhekk li gvern ġdid nazzjonalista se jipprovdi għotja annwali ta' €300 lil ġenituri tal-istudenti iżgħar minn 18-il sena li jieħdu sehem f'xi programm ekstrakurrikulari.